Imbidlu tema, fi xar ta' marzu pajizna żieda razzida floli tal-ħajja, e kif l-inflazzjoni kompli izdit. Skont statistika maħruġa mill-NSO, żieda fil-prezzijiet tal-prodotti tal-ikel komplet ħalli pizgbir fuq il-familji, e kif marzu kienem zida fl-indiċi tal-ikel, u zida u kol fuq l-aktar prodotti essenzjali l tal ħajja id-komplitħan li piz gbir fuq il-ħaddima, il-żazah u l-antjani. Tant li f'temp ta' sena l-inflazzjoni f'pajizna splodit il-fuq b'mot għawij immens. Fitna xinxar ir-rata tal-inflazzjoni zdidet minn 4.5% għal 7.1%. L-iktar fattur li wassal għal din z-zida kien il-prezz tal-ikel, prodotti ta' igjene personali wanke spiejes marbuta mal-manutenzjoni ta' dar.